31 organizzazzjoni se jkunu qed jibbenefikaw minn 180,000 euro li ġew investiti f'organizzazzjonijiet volontarji marbuta mal-Festi Maltin. Dan biex bekk ikun hemm aktar trawwim, tisħiħ u ħarsien ta' tradizzjonijiet tal-arti tal-armar fil-festi tagħna. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet fejn fiha saret preżentazzjoni ta' dawn il-fondi l-organizzazzjonijiet volontarji. Fil-fatt hawn ġie spjegat kif dan il-fond huwa immaneġġjat mill-Kunsill Malti għall-Arti u jassisti lil bosta organizzazzjonijiet li jinsabu fl-ibliet u l-irħula tagħna li huma marbuta mal-armar tal-festi tradizzjonali Maltija li volontarjament jaħdmu matul is-sena kollha fuq l-aspetti artistiċi tal-festi. Il-finanzjament massimu għal kull benefiċjarju kien ta' 10,000 euro għal kull proġett u kull proġett ingħata finanzjament fuq bażi ta' każ b'każ. Fl-indirizz tagħha id-direttur tal-fondi u strateġija Mary Enkawki sostnit li dawn il-fondi mhux biss jassistu lil dawn l-organizzazzjonijiet iżda permezz tagħhom jintlaħqu wkoll livelli artistiċi ogħla fix-xogħol prodott. One News tkellem ma' Brendan Spiteri li huwa l-President tas-sezzjoni żgħażagħ Pawlini Munxarin u attenna kif permezz ta' skema bħal din ġewwa il-Munxar Għawdex ser ikunu qed jitlestgħu setta bandalori u armar tal-festa. Permezz ta' din l-iskema aħna nkunu qed illestu set ta' bandalori artistiċi quddiem il-faċċata ta' ċentru parrokjali, faċċata li fil-snin li għaddew konna ħadna rekord ukoll nazzjonali tal-akbar faċċata armata fi żmien il-festa. Tkellimna wkoll ma' Edward Bonello mill-laqda tal-Pawlini fil-Belt Valletta u qal li permezz ta' din l-iskema laqda se tkompli tinvesti fl-armar tagħna fit-toroq. Aħna laqda tagħna li hija responsabbli għall-festa ta' San Pawl tal-Belt li hija wkoll responsabbli allura l-armar fit-triq. Benefikat minn dan il-fond li bih nkunu qegħdin nagħmlu biċtejn armar ġodda biex ikkomplementaw l-armar li diġà jeżisti fil-festa. Fl-indirizz tiegħu, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici ringrazzja lil dawn l-assoċjazzjonijiet tax-xogħol tagħhom li jikkontribwixxi tant għall-kultura ta' pajjiżna. Aħna lina l-armar huwa part importanti mill-festi Maltin u fejn qabel konna ngħinu lil festi b'mod ġenerali, issa din ukoll ngħinu fl-ispeċjalizzazzjoni tagħhom, pereżempju l-kmamar tan-nar u s-sanka l-armar.